se nitkellmu fuq suġġett li jolqot il-ħafna nies u miegħi għandi li Sur Ryan Caruana, il-kap tat-taqsima ta' kontra reati finanzjarji tal-Bank of Valletta. Kemm nies qegħdin jiġu frodati online u anke fuq investimenti, però biex nifhem aħjar l-istampa reali ta' x'qed jiġri llum għandi lis-Sur Caruana. Grazzi li tajtna ftit mill-ħin tiegħek. Jiena kemm il-darba kellimtek u segwejt x'inhi l-istampa llum, naf li qed tagħmlu ħafna kampanja biex in-nies ma jinqabdux f'din ix-xibka kera ta' kriminalità finanzjarja, però l-istampa reali naqsu n-nies li qegħdin jiġu frodati, scams u anke fuq investimenti, x'inhi l-istampa llum, Sur Caruana? L-ewwel grazzi Marija li x'anke programmi bħal dawn inkomplu nżidu l-għarfien hemm barra biex in-nies ukoll ikunu aware ta' xinija il-situazzjoni hemm barra. Xi ħaġa li qed ukoll fi programmi oħrajn illi frodi u daw l-scams biex nsejħulhom hekk jinbidlu ma' żminijiet skont ma' dawk it-trends nsejħilhom illi every now and then naraw xi ftit tibdil fihom. Ħa nibdew nqabblu ftit is-sena l-oħra ma' din is-sena biex nibdu nifhmu. Però żgur xi ħaġa li rajna anke din is-sena li għadna fil-bidu tagħha tajjeb jiġifieri sal-lum. In-nies illum huma aktar aware, in-nies illum qegħdin aktar isaqsu, però ovvjament jibqgħu dawk il-oħrajn ħansejħilhom hekk illi sfortunatament jaqgħu għal dawn l-scams. Kieku nieħdu s-sena l-oħra biss, ovvjament jiena qed għandi l-figuri ta' bank wieħed, hemm oħrajn illi għandhom numri oħrajn, s-sena l-oħra kellna kważi 7 miljuni illi ġew mitlufa f'daw it-tip ta' scams. Qed ngħid it-tip ta' scams, diversi scams tajjeb, jiġifieri hemm dawk li huma dawk li sejħu investment scams, hemm dawk li sejħu romance scams, hemm dawk li sejħu phishing or smishing, però fl-aħħar mill-aħħar huma kollha relatati għaliex in-nies qegħdin ikunu vittmi ta' dawn l-scams. Ma dak in-numru anke b'investimenti li jsiru, anke b'investimenti li qed jagħmel banek fl-aħħar snin, salvajna żammejna kważi 3 miljuni oħra milli tilqu. Terġa'. Fejn in-nies sfortunatament waqgħu, però bil-kontrolli li jkun hemm, ovvjament kontrolli dejjem qed irid isib dak il-bilanċ illi ma jwaqqafx ħafna pagamenti għal xejn, imma jwaqqaf dawk. Ġifieri ħanifhmek sew jekk jogħġbok 7 miljuni ntilfu u salvajtu 3 oħra, kieku kienu jkunu 10. Ekku, u minn dawk is-7 miljuni li ntilfu irnexxielna more or less inġibu kważi 25% ta' dak li tlifna. Billi nkunu kellimna banek oħrajn, billi nkunu kellimna istituzzjonijiet oħrajn, barra minn Malta, irrid ngħid daw il-flus kollha din jispiċċaw barra minn Malta l aktar diffiċli. Il-flus jiġu lura, però dik biex nagħti ftit id-dimensjoni tal-frodi li kien hawn. Sewwa, imma meta għadna fil-bidu tas-sena ovvjament qegħdin biss fl-ewwel xahrej u l-bidu tat-tielet xahar. Minn dak li qed tieħu mill-feedback, x'qed taħseb li qegħdin innaqsu xi ftit jew ir-ritmu baqa' l-istess tal-scams? Naħseb illi aktar meta innaqsu in-nies qed jiġu aktar aware ta' dak li hawn. Illum kważi ngħid illi aħna literalment bombardi b'dak li jiġri fuq social media, nużaw il-mobile sana aktar frekwenti, illi allura r-riskju qiegħed hemm. Emails, eccetera, allura il-frodi hemm ħatibqa'. Fil-fatt inti kont ġibtini konxja ħafna ta' dak l-SMS li huwa l-istess numru tal-Bank of Valletta ma intom għamiltu kampanja sew nixjek twassal dan messaġġ aktar naf li għamiltu kampanji vera tajbin imma irridu nibqgħu. Dik hija faċli li taqa' fiha u anke ħasra naf studenti żgħażagħ li inqabdu fiha bdew jibżgħu li se jitilfu l-kont tal-bank pereżempju. Daw il-messaġġi li teta fuq minti kienu messaġġi li jintbagħtu ovvjament mhux mill-bank, il-bank m'għandu l-ebda kontroll li jista' iwaqqaf daw il-messaġġi fejn kien qed jiġi spufjat in-number, jiġifieri mibdul in-number, is-snin għandi n-number tal-mobile tiegħek u ħan ispufja n-number tiegħek biex inċempel lin-nies. Ovvjament jidher in-number tiegħek ma tkunx inti. Tajjeb li beda jirġifu dak il-messaġġ jikklikjaw fuq dan il-messaġġ u mbagħad jiġu vittma ta' frodi. Dejjem wasalna messaġġ li huwa ċar. Il-Bank of Valletta jibat messaġġi, jibat jinformak b'affarijiet, però qatt ma jibat messaġġi blink ġo fihom biex tiklikja x'imkien. Dejjem biss qed jibat messaġġ biex iżommok aware ta' xi ħaġa li tkun għaddejja. Jew rċevejt xi flus, jew ddepożitajt xi flus, jew xbitt xi flus, eċċetera, eċċetera. Però mhix biex tiklikja hemmhekk. Xi ħaġa oħra li tep ukoll nġibu aware in-nies u din qed naraw trend reċenti fejn hawn daw social media apps l-aktar Facebook. Fej ikun hemm nies li qegħdin jippruvaw jeddjawhom bħala friends, tibda konverzazzjoni magħhom
ħafna drabi il-konverzazzjoni taqleb kemm Romans jew inkella investments jew biex jibdew jinvestu jew inkella wkoll tidħol xi ftit l-idea ta' mħabba għax kien forsi huma nies huma aktar vulnerabbli, forsi huma aktar waħedhom fejn mbagħad jibdew jibgħatu l-flus. U rajna każijiet fejn kienu materjali kbar, fejn kien hemm każijiet ukoll u hemmhekk fejn tajjeb niġbed l-attenzjoni fejn ġieli kellimna n-nies nidwilhom isma' dik hija frodi u n-nies ikunu literally jridu jkomplu jibgħatu dawk il-flus. U hemmhekk tara kemm hija ħasra sa fejn scammers li huma parti minn organizzazzjoni kriminali barranin fejn jidħlu f'daw l-individwi biex jibqgħu joħdulhom il-flus. Jiena f'waħda mill-intervisti interessanti li inti jogħġbok tagħtini niftakar kont ġejt il-bank u rajtek ftit infixkel għaliex kienu għad kif kellek klient partikolari l-klient li kien persuna kolt ħafna u bqajt inti ovvjament affettwatek il-fatt li dal-klient partikolari kien għadu kif ġi frodat eluf kbar ta' euro u l-vittma dal-persuna ħassu kważi qed jistħi jgħid li ġi frodat. Forsi tispjega li saw daw tip ta' sitwazzjonijiet fejn nies li jiġu frodati kważi jibdew jistħu jgħidu għax jgħidu ma jien waqajt għalija di. Ekku, punt tajjeb Marija u niftakar il-każ tajjeb wieħed minn diversi, sfortunatament, però dak li qed tgħid tiġbir ħafna nies għax wieħed iħoss kif stajt jien, kif m'għandu ngħid. Però xi ħaġa li jrid ngħid, kulħadd għandu riskju, jien u inti għandna l-istess riskju. Tgħid li inti forsi taħdem da xogħol, iva ma tant kemm illum aħna litteralment kif qed fil-bidu bombardi b'dawn l-affarijiet li forsi tiġi fi messaġġ, forsi m'għandekx xempillek xi ħadd ma jkunx dak il-persuna, allura għalhekk tajjeb li noħolqu awareness, għalhekk tajjeb illi nżommu f'moħħna li l-aħjar kontroll biex ma nkunx vittma illi ma niklikjax fuq dak il-messaġġ. Illi hekk iċempilli xi ħadd u jisaqsini għan-numru password tiegħi tal-bank, ovvjament nieqaf u naħseb. Mela l-bank qed ħajtlobni għall-password tiegħi, mela l-bank qed ħajċempilli u jitlobni biex nagħmel tranzazzjoni, ovvjament il-bank jista' jċempillek u jistaqsik kif ġieli nagħmlu, forsi biex tagħmel appuntament. Forsi biex jisaqsuk għal xi supporting documentation ta' tranzazzjoni li għamilt. Imma fija xejn ħażin. Imma meta wieħed jieqaf u jisaqsi ċertu affarijiet il-bank qatt ma jsaqsi, u dawn mhux il-bank Bank of Valletta biss imma banek oħrajn ukoll, hemmhekk wieħed għandu jieqaf u jaqta' minn il-konverzazzjoni. Tajjeb, fuq il-punt inti semmejt fil-bidu fejn ismet li intqajt magħhom kif kienu, sfortunatament iva, kienu każijiet fejn daw jintilfu eluf kbar, jintilfu eluf kbar għaliex daħlu f'relazzjoni virtwali li daw qatt ma jkunu ntaqgħu mal-persuna imma l xi raġuni jibdu jħossuhom komdu jitkellmu magħhom kuljum. Inti qatt punt tajjeb ħafna jkunu vulnerabbli dawn in-nies u forsi jekk qed jaraw dan il-programm joqogħdu attenti ħafna li l-imħabba ma tiġix daqshekk faċli b'dal mod u l-imħabba ma tħallassa liha. Ġifieri għax min qed jitolbok il-flus ma naħsibx li jħobbok. Ekku daw li jagħmluhom ħafna drabi ma jtolbuhomx il-flus għax kienu jħobbuhom, jtolbuhom il-flus għax għandi problema ta' xogħol, ħajkeċċuni minn fuq ix-xogħol, għandi l-ġenituri morda, għandi tfal li ma stax intihom jikru x'keċċejt mix-xogħol. Eżempju l-aħħar waħda li ntqajt magħha li dibdiet tgħidlu li hija tabiba taħdem mal-United Nations u marxitu għalif, allura ma tistax tiġi hawn Malta biex tintaqa' miegħu. U qed tgħidlu jekk jogħġbok ibgħat li xi ftit tal-flus ħalli nkun nista' nħallas l-employer tiegħi l-United Nations, right? Illi allura daw il-flus u l-persuna jibda jibgħatilha. U daw rridu ninformaw minn daw ikunu kważi ġifri daw professjonali, kriminali professjonali ħafna li ikunu qishom qegħdin call center ġieli rajt fuq. Mhux qishom, imma hekk hu. Call center u kulħadd ġifieri jara kif se jagħmel u jċempillek u jew anka ġili jbellek affarijiet. Kemm tinkwetak di wkoll trend oħra tinkwetani ħafna li qegħdin jużaw uċuħ bħal tagħna hekk familjari li nidhru fuq it-television jagħmlu jibdlu ovvjament ma tkunx il-vuċi vera tagħna u jġabuna qegħdin irriklamaw skema ta' investiment, eccetera. Ġifieri qed iġibu anke esponenti politiċi jispiċċaw fiha. Naf li għandi sħabi li nkwetaw għax spiċċaw wiċċ qegħdin jirriklamaw xi ħaġa qarrieqa. Kemm tinkwetak din? Tinkwetani, ma sax ngħidlek li lew, u riċenti kont fuq programmi oħrajn tat-televiżjoni għamda l-punt, għamil punt tal-AI u deepfakes kif jiġri f'dawn l-affarijiet. Ejja naqblu li teknoloġija tajba.
tajba u għedha hawnhekk biex nużawha. Però din bħal kull ħaġa oħra fid-dinja. Tajjeb skont kif qed tuża dik l-aspettattiva. Se qed inħarsu t-teknoloġija, dik teknoloġija u forsi hemm ftit minn nies ma tkunx aware tagħhom, jaħsbu li t-teknoloġija qiegħda f'idejjiet tajba biss. L-istess teknoloġija qiegħda kemm f'idejjiet tajba biex nagħmlu usu tajjeb minnha u llum lejja naħseb tgħinna fil-ħajja ta' kuljum, però wkoll qiegħda għand daw gruppi organizzati ta' kriminalità li qed jagħmlu l-istess teknoloġija biex ovvjament jagħmlu daw it-tip ta' affarijiet. Naħseb xi ħaġa li rridu nkunu aware biha li u rajt nies fil-politika, nies qegħdin fit-televiżjoni, nies li anke din jaħdmu fl-aspett finanzjarju, aħna kellna nies bħal-mwassija tal-bank illi ħadulu biċċa video u ġabu jitkellem fuq affarijiet oħrajn, u hemmhekk nieqfu naħseb jien u dik forsi il-punt illi rridu nieqfu ftit naħsbu, kemm hu ċans u ħanuża lilek ovvjament biex nġibu l-eżempju, kemm hu ċans illi Marija ħadd ibatli fuq Messenger video tagħha biex nibda ninvesti. Kemm hu ċans illi jekk Marija li korreġini jekk żbaljat Marija, li qatt ma tkellem fuq affarijiet finanzjarji u f'daqqa waħda ħadd tibda titkellem fuq affarijiet finanzjarji biex in-nies jibdew jinvestu. Jew inkella kemm hu normali illi jbatlek xi persuna politika biex jibda jħeġġek tinvesti. U hemmhekk fejn in-nies għandhom jifqu ftit u jaħsbu. Isma' dan normali. Ma rajna nies kif taf inti m'għamlux ħafna l-qorti li nqabdu. U biex nżommu anka ġenerali, dawn il-punti illi nkun nixtieq inqajjem, illi isma' dawn dejjem ikun hemm sens ta' urġenza. Investi, importanti li tini l-flus issa, u hemmhekk fejn allura narawha regolari fejn dejjem tkun. Meta jkollna daw it-tip ta' urġenza biex ninvestu, daw it-tip ta' urġenza biex nibagħtu l-flus, fejn persuni mhux normali illi jitkellmu fuq dak it-tip ta' affarijiet, hemmhekk wieħed imur u jsaqsi u llum jekk mhux bil-fors mhux staqsi l-bank, ma forsi staqsi nies huma tal-fiduċja tiegħek. Forsi jiċċempel xi ħadd tal-fiduċja tiegħek isma' jien irċifej dan, taħseb li din hija ġenwina, qabel wieħed imur jinvesti illum hawn ħafna fejn wieħed isaqsi u jieħdu pariri professjonali, ma jagħmlu xejn ħażin fejn inti tmur staqsi isma' jien irċifej dan. Normali, da taħseb li ġenwin, qabel wieħed jmur jibgħat il-flus għalfejn qed ngħidlek għaliex darba bgħat il-flus. Diffiċli immens illi ġura. U qed ngħid diffiċli immens, nisem barra rajt li sawta ngħid kien. Jaħsbu li daw forsi jmorru banek lokali, jmorru ġo banek forsi viċin tantaw jispiċċaw ġo ġurisdizzjonijiet il-bot minn Malta fejn huwa jkun diffiċli ħafna li tkellem il-daw il-banek. Sfortunatament il-ħin skada, però Sur Karwana nerġa' nkellmek għaliex kif taf aħna interessati li grazzi għalikom inkomplu nqajmu kuxjenza fost in-nies biex jgħodu attenti ħafna kif jinvestu flushom u kif jipproteġu l-kontijiet bankarji tagħhom u anke jqogħdu attenti għall-emails u messaġġi li jirċievu bis-social media. Grazzi. Dak kien is-Sur Ryan Karwana, il-kap tal-kontra reati finanzjarji tal-Bank of Valletta. Grazzi li segwejtuna. Grazzi.